l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Qorti tal-Appello li il-kumpensi għandha tirċievi tfajla Ukrena li kienet tipprattika l-ġinnastika u spiċċat paralizzata f'siġġu tar-roti wara inċident waqt parti fil-qawra lura fl-2008. Parti li l-permess applika għalih il-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar fl-2008, meta dakinhar is-sindku kienet Graziella Gallia, illum deputata parlamentari nazzjonalista. Bekk issa l-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar se jkollu jħallas aktar, kif ordna taħallas 20% ta' dik is-somma, apparti spejjeż oħra legali u imaxxijiet. Ir-rapportat dwar dan il-Gazzetta it-Torċa fil-ħarġa tagħha tal-ħadd hekk kif innotat li sa mill-2011 il-Kunsill kienet iħallas 3,000 euro fis-sena għal ħlasijiet legali u stmat li l-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar ħajħallas madwar €250,000 wara li kienu li applika l-permessi ta' dan il-parti biex isir anke jekk ma kienx l-organizzatur ewlieni. Fil-fatt minuti tal-laqgħa li saret fil-21 ta' Awwissu tal-2008 ftit qabel ma sar il-parti juru biċċar li l-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar dak iż-żmien immexxi minn Graziella Gallia kellu biss jaħdem b'kollaborazzjoni biex isir dan il-parti f'Tafraben. Il-minuti tal-laqgħa li jinsabu f'idejn it-Torċa jgħidu ċar li kellu jkun hemm kollaborazzjoni, iżda l-Kunsill Lokali ħass li kellu jkun hu li japplika għal permessi meħtieġa biex isir il-parti fl-14 ta' Settembru tal-2008. S'issa għadu mhux ċara għal xiex minkejja li l-minuti qalu ċaru tont il-klim kollaborazzjoni, imbagħad kien il-Kunsill li qabad u applika hu għal permessi. Dakinhar tal-inċidenti tfajla ta' 17-il sena bl-isem ta' Vladislava Kravchenko sfat midruba u sofrit mal-75% ta' diżabilità. Fuq il-każ kienu weġġaw aktar persuni wara li rrieħ waqa' apparat ta' dawl fuq in-nies. Fl-2017 l-imħallef Silvio Meli kien sab li kien hemm negliġenza fit-tħejjiet ta' dan il-parti fosthom aspetti marbutin mas-saħħa u s-sigurtà. Intqal li l-apparat ma kienx marbut sew biex jiflaħ għall-elementi naturali u xejjen għal kollox l-iskużi tar-riħ. Fuq il-każ id-direttur tal-kumpanija tad-dawl Morris Attart kien weħel 10 xhur ħabs, iżda l-avukati tiegħu appellaw u l-każ raġa' mar lura biex jerġa' jibda jinstema'.